Irridu nitalmu minn dan l-inkwiet li qegħdin jadduna minnu. Hekk qal id-Deputat Nazzjonalista Xarlo Bonnici meta fuq il-blog tiegħu fuq l-internet f'artiklu bit-titlu Pattikjari Amicizzja Lunga kiteb dwar l-aħħar kriżi politika li qed iħabbat wiċċu magħha il-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Bonnici jgħid li l-Partit Nazzjonalista jrid jirrispondi għal dak li ġara waqt l-għażla tal-kandidati tiegħu. Jisħaq li l-persuni li jippreżentaw ruhom biex joħorġu bħala kandidati nazzjonalisti għandhom jintrabtu ma' sett ta' regoli, inkluż bil-miktub, li jibqgħu japplikaw anke meta jiġu eletti bħala deputati. Xarlo Bonnici jgħid li deputati parlamentari nazzjonalisti kollha għandhom ikunu marbuta li jibdew jivvutaw dejjem skont il-linja tal-partit, ħlif meta jingħataw free vote. Iżid li kull min ma jagħmilx dan imbagħad ikollu jsofri l-konsegwenzi li jkunu maqbula minn qabel. Nhar il-Ħadd il-Prim Ministru Lawrence Gonzi qal li Franco De Bono, Jasmine Muljet u Jeffrey Policino Orlando li diġà kienu kundannati mill-Eżekuttiv Nazzjonalista ser isibu ma' wiċċhom aktar konsegwenzi. Għalli il-PN għandu problema għalli weġibni. San wieġbek, weġibtek, weġibna fl-Eżekuttiv ta' ġimagħtejn ilu u weġibna b'dikjarazzjoni kategorika ċara qatt ma kienet ċara daqshekk imma kundanna fil-konfront ta' min għamel xi ħaġa li hi inaċċettabbli. Però l-istorja ma taqafx hemm. U l-konsegwenzi jridu jintrefgħu u fil-ġranet li ġejjin l-eżerċizzju intern tal-Partit Nazzjonalista jkompli biex jittieħdu d-deċiżjonijiet kollha li għandhom bżonn jittieħdu.